Sigħat biss wara li wasal il-Vatikan mill-itwal vjaġġ li għamel fil-Pontifikat u li ħadu f'4 pajjiżi, is-Sibt filgħodu il-Papa Franġisku waqaf jitlob u jqim l-istatwa titolari ta' San Gejtanu tal-Ħamrun, xogħol l-istatwarju Malti Karlu Darmanin, illi kellha post ċentrali fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. L-okkażjoni hija t-tifkira ta' meta fl-14 ta' Settembru 1524, bħallum 500 sena, San Gejtanu waqqaf l-Ordni tal-Patrijiet Teatini. Dan kollu seħħ quddiem għajnejn pellegrini minn madwar id-dinja fosthom mijiet ta' Ħamruniżi li telgħu Ruma għall-okkażjoni u Maltin oħra li nsertaw hemmhekk. Fl-istess post fejn San Gejtanu u l-ewwel Teatini ħadu l-voti solenni tagħhom, il-Papa Franġisku ħeġġeġ il-membri ta' din l-Ordni biex fit-triq tal-fedeltà lejn il-missjoni tagħhom jieħdu passi kuraġġużi ta' tiġdid. Ħeġġiġhom ukoll biex f'dan l-anniversarju jagħtu valur lil komunjoni u sens ta' servizz waqt li ta' ġieħ li San Gejtanu għal ħafna opri ta' karità li kien ippromuova. Il-5 ċentenarju mit-twaqqif tal-Ordni tat-Teatini tfakkar ukoll b'qudiesa fil-Bażilika ta' San Pietru u wara l-istatwa titolari tal-Ħamrun ħarġet proċessjonalment fi Pjazza San Pietru. Dan il-mument serva ta' vetrina tal-kultura tal-Festi Maltin bis-siem fost l-oħrajn tal-Fratelli u żewġ banet tal-Ħamrun, l-Għaqda tal-Mużika San Gejtanu u s-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. L-istatwa ta' San Gejtanu ser tibqa' fil-Bażilika ta' San Andrea della Valle għal ftit jiem oħra qabel ma tirritorna lura f'dara il-Ħamrun.